Bdew ix-xogħlijiet fuq il-proġett ta' Shore to Ship fil-Port Ħieles b'investiment ta' 12 miljun euro li filwaqt li se jkompli jara lil dan il-port kummerċjali importanti għal pajjiżna jibqa' jaħdem bl-aħjar mod possibbli se jkun qed jgħin biex jitħares aktar l-ambjent u jitnaqqas l-inkonvenjent għan-nies tal-madwar. Dan qalu l-Ministru għall-Ekonomija, il-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri waqt li żar ix-xogħlijiet infrastrutturali li bdew isiru relatati ma' dan il-proġett. Fil-fatt beda x-xogħol ta' tħaffir ta' gandotti u qed jitpoġġew il-kanen li minnhom ser jgħaddu l-cables li ser jissupplixxu il-kurrent tad-dawl il-vapuri. Dan il-proġett iffinanzjat minn fondi Ewropej u mistenni li jitlesta sa nofs l-2025 se jara żewġ terminals kemm South Kita Terminal 1 u South Kita Terminal 2 ikunu attrezzati biex il-vapuri jitfu l-magni u jaqbdu mas-sistema tal-grid tal-elettriku. Dan ifisser li fil-waqt li se jkun hemm aktar arja nadifa se jkun hemm inqas inkonvenjent għar residenti tal-madwar. Dej xogħol ġmielu bħalissa bi progress tajjeb ħafna sabiex eventwalment kif kun qed jispiċċa dan il-proġett, kif jitlesta dan il-proġett ikollna l-vapuri li jirmonkaw hawnhekk ġewwa l-Freeport ikunu jistgħu jqabdu ma' dis-sistema elettrika u għalhekk jitfu l-magni tagħhom u dan iġib numru ta' benefiċċji. Il-Ministru fakkar ukoll fil-proġett tal-squaring off tal-Freeport investiment ta' madwar 104 miljun euro li huwa l-ewwel espansjoni tal-Freeport f'20 sena u se jestendi l-Mol ta' Tramuntana f'Terminal 2 b'176 metru u dak tal-Punent b'195 metru għal total ta' 30,000 metru kwadru ta' art ġdida biex bekk jiżgura li l-faċilità tkun tajba għal vapuri ġodda li jaħdmu bl-LNG u l-Freeport ikun jista' jorbod dawn il-vapuri aktar il-barra miż-żona residenzjali. Dan fil-waqt li tneħħit ukoll possibilità li jitpoġġew krejnijiet fuq West Key Terminal 1 li huwa l-aktar mall viċin ir-residenti. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni tal-Freeport David Magro qal il-proġett tal-OPS hawnhekk telaq ukoll u miexi b'ritmu tajjeb u se jġib miegħu benefiċċji kbar. Dan se jfisser benefiċċju għal residenti ta' Birżebbuġa fej ħajfrankaw it-ħaħen li ovvjament huwa magħruf bħala silent killer u jonqsu ħafna drastikament il-ħoss u l-ħsejjes ġenerati mill-generators tal-vapuri.